Papilion Wet Wipes. Għal-trabi, għal-tfal, għal-gbar, għal-pets u għal-dar tijak. Għazla kbira ta' wet wipes is indifferenti. F-pakketti zzar biex iġġarom miegħek kullimkien, kif ukoll kbar għall-użu fid-dar. Kwalità tajba ħafna bi prezz kompetittiv ħafna. Papilion Wet Wipes, issibhom fil-ħwienet u supermarket sewlenin. Mela franka l-flus u għażel l-aħjar. Għażel dejjem Papilion Wet Wipes. Għal aktar tarif ċempel il-Poland Waters fuq 774-0565.